kontra l-faqar u l-mart. Flimkien ħalli nerfaw lil min m'għandux futur. Flimkien nistgħu naslu żgur. Daqsxejn ta' donazzjoni tista' tkun is-soluzzjoni. Għal tifel u tifla li m'għandhom il-ħadd biex jisrefaw mill-miżerja, biex iqumu mill-art, biex jinqalgħu mill-aks u mill-mart. Flimkien, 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 nagħmlu differenza. Flimkien, ikonna riżultat. Ejja nukku flimkien, bit-tfal minn kull imkien, ikollhom futur aħjar. Flimkien kontra l-ġuħ u l-miżerja, flimkien kontra l-faqar u l-mart, flimkien ħalli nerfaw lil min m'għandux futur, flimkien nistgħu naslu żgur. Flimkien kontra l-ġuħ u l-miżerja.